Minn trade unionista għal kandidat f'elezzjoni Ewropea għandu diġà esperjenza f'fora Ewropej, speċjalment dak li għandu x'jaqsam mad-drittijiet tal-ħaddiema, iżda kemm jirnexxielu jittraduċi din l-esperjenza bħala trade unionista f'ħidma li tissara fal-ġid tal-ħaddiema minn fuq il-bankijiet tal-Parlament Ewropew jekk ovvjament fit-8 ta' Ġunju jiġi elett. Miegħi llum ras imbras Jasmine Bonello, kandidat tal-Partit Laburista, ex-President tal-Union Ħaddiema Maqudin. U grazzi tal-li naqat miegħi f'dan il-programm. Ringrazzja lilek tal-istudent. Kif sejjer fil-kampanja? Esperjenza ġdida di għalik? Iva, esperjenza ġdida. Għal-bidu li ħatta fis-sens li tinsib saqajja. Imma llum li qed nesperjenza il-fatt li kolli l-opportunità nintaqa' ma' nies fil-house visits u l-affarijiet, naħseb hija esperjenza pożittiva fil-ħajja, esperjenza sabiħa u li xi ftit jew wisq nimmissja li jista' jkun li f'Ġunju ikolli terminazzjoni ta' din l-esperjenza, fis-sens ma nkomplix niltaqa' ma' nies, ma nkomplix nisba' l-esperjenza tan-nies, allura dik xi ftit jew wisq issa bejt tistennija biex tgħid isma' wara dik kampanja estensiva forsi nistrieħ. Imma mbagħad oħra tgħid isma' se jiġri. Kif ħadħossok wara? Isma' dejjem tista' tmur, jiġri ngħidu li ma tiġix elett, imma dejjem tista' tmur għall-kampanji oħra. X'inti bdejt mill-ewwel bliebes, le? Ġifieri bdejt mill-ewwel distrett wieħed, distrett fuq bażi nazzjonali, ma mbagħad hemm elezzjonijiet oħrajn. Hemm elezzjonijiet oħra u ovvjament jekk ikolli l-partit jgħid li isma' nagħmel kontinwazzjoni, ovvjament jiena ammur lilin u naħdem għal dak l-għan. Ovvjament imma qatt ma tista' tgħid se jiġri fil-ħajja. Jiena dejjem pożittiv, dejjem nara li hemm dejjem kull opportunità noħodha, ovvjament kif qed tgħid inti jekk hemm dik l-opportunità noħodha wkoll. U ovvjament aħna nawgurawlek għal din l-esperjenza li dħalt fiha. Min avviċinak biex tikkontesta mal-Partit Laburista? Ara, kif taf tajjeb jiena mill ċertu żmien wara li kont fi trade union waqaft u mort naħdem lura fl-aspett soċjali, ġifieri qiegħed direttur f'post partikolari. U fost attività li kelli seminar li kelli barra minn Malta, intqajt ma' persuna Aġus Deċeris, u dan raġel waqt li kont nitkellmu kont qed nirrimarka ċertu affarijiet fuq il-politika, qedlu jien xi kultant nitħajjar nidħol għall-politika, imma l-ħsieb li kelli jiena kien li nkun qiegħed fuq wara bħalma dejjem kont anke fil-Union u nara kif nista' jien min-naħa tiegħi nikkontribwixxi u ngħin fl-aspett soċjali lejn l-individwu, lejn ħaddiem u l-familja tagħhom. U minn hemmhekk wara ftit irċevejt telefonata minn għand il-Prim Ministru u kellna diskussjoni u kien jafni għax jiena ħdimt kemm miegħu kif ukoll mal-papa tiegħu fil-lan tradizzjonistiku u wara li tkellimna offridi din l-opportunità. Tkellimt mal-familja tiegħi, ovvjament, għax hija qabża, ħajkun hemm ukoll ċirkustanzi bħalma tista' timmaġina jkun hemm lek inti tkun fis-settur pubbliku inti ħatara fl-arena pubblika ħatara min jifraħlek, ħajkollok min forsi qarras wiċċek, wiċċu ħajkollok minn ifaħrek, ħajkollu minn forsi maqdrek. Però fuq dan il-punt forsi nista' nagħmellek mistoqsija, isma' inti vera fit-trade unionizmu mal-Union Ħaddiema Maqudin kont li qabel li assoċjata, kif huma assoċjati żewġ unions ewlenin f'Malta, ma' partiti politiċi bħalma l-German Workers Union assoċjata mal-Partit Laburista, il-UHM assoċjata mal-Partit Nazzjonalista. Kif għamilta dit-tranzizzjoni isu minn kamp għal-ieħor? Ara, jiena fil-verità dejjem kont nemmen fi trade union li jkun indipendenti. U jien dejjem ħdimt meta kont qiegħed fil-UHM f'dak ir-rwol, iva vera. Hemm tendenzi li huma aqreb lejn il-Partit Nazzjonalista milli il-Partit Laburista. Iżda inti kollok l-opportunità tirrifletti wkoll fil-ħajja u jiena rajt numru ta' żviluppi li kompli konvinċuni sabiex nagħmel dil-bidla minn l-ant għall-ieħor. Nispjegalek x'kienu. Meta rajt pereżempju in-negozjati li kien ikun hemm fi żmien il-Partit Nazzjonalista u negozjati fi żmien il-Partit Laburista. ċertu affarijiet li kienu no starter
għal-Partit Nazzjonalista, meta kont ninnegozja mal-Partit Laburista, kienet jifhimni, jifhem l-bżonnijiet ta' ħaddiema u allura kien iktar faċli negozja miegħu milli mal-Gvern Nazzjonalista. Rajtu ukoll affarijiet oħra, jiena naf, pereżempju meta kellna sitwazzjoni fejn kien hemm il-prezzijiet ta' żejt jola. Jiena rajt fiċ-ċirkustanzi li kien hemm il-pandemija, rajt differenza l-approċċ tagħhom. Rajt titkellem dwar żewġ sitwazzjonijiet li hemm 10 snin, 12 sena differenza bejniethom ġifieri fil-verità. Hemm 10 snin u biex ngħidlek il-verità, jekk inti tiftakar dak iż-żminijiet fi żmien nazzjonista, il-barmil ta' żejt kien $30. Illum qiegħed $100. Jiġifieri kien hemm żmien ukoll dak iż-żmien meta messim $1 u $60 għax jinbidel il-prezz. Imma iċ-ċirkostanzi huma aktar inti hawnhekk f'dal stadju għandek l-ewwel ħaġa għandek żewġ gwerer. Għandek il-prezzijiet ta' żejt kif qed nitkellmu u għandna kif għaddejjem mill-pandemija. Imma xorta l-approċċ huwa differenti, minnaħa għandek austerità u minnaħa l-oħra għandek sitwazzjoni fejn ikunu tajnuna lill-familji. X'Unjoni Ewropea temmen fiha? Nemmen fiha li għandha tkun anqas iffukata fuq il-gwerra, anqas iffukata fuq l-ekonomija, iżda aktar iffukata fuq is-soċjal. U nispjegalek, aħna nitkellmu ħafna anki fi żmieni, meta kont fil-Union, fuq is-sostenibilità. Imma ħadd ma jitkellem fuq l-adegwatezza. U jien kelli ċans nitkellem fuq di. Meta aħna nitkellmu fuq kemm importanti li jkollna pensjoni adekwata, kemm importanti jkollna livell ta' għajxin adekwat, kemm huwa importanti li jkollna livell ta' ħajja aħjar. Ħafna drabi dawn ikunu ishom buzzwords anke fl-Unjoni Ewropea. Ma xorta nifukaw fuq is-sostenibilità u fuq l-ekonomija. Ma meta qed titkellem dwar l-adekwatezza tal-pagi, jiena rajt artikli u intervisti tiegħek li tkellimt dwar dan il-punt l-adekwatezza tal-pagi. Għadhom mhux adegwati l-pagi f'pajjiżna pereżempju? Mela. U l-pensjonijiet? Pajjiżna hija maħduma fuq numru ta' affarijiet. Fosthom għandek il-paga minima, għandek il-paga medja u għandek mbagħad pagi akbar ġifieri fis-settur. Kollha huma governati minn numru ta' affarijiet, huma l-paga minima huwa kondizzjoni fejn tiddiskuti ma' social partners. Jekk aħna nitkellmu fuq pagi ngħidu bħal din l-entità, hemm negozjati ma' union. Imbagħad għandek uħud minnhom li jinvolvu negozjati settorali. Hemm varji affarijiet, issa tiġi tgħid li jiena l-pagi qatt mhum biżżejjed, jiena rrid inġib approach li l-pagi jkunu adekwati mhux biss biex tgħix, imma biex tgħix adekwat. Jekk tisma' lil min iħaddem jgħidlek isma' l-pagi għandhom jirriflettu l-kompetittività, l-produttività pereżempju. Jiena onestament dawn l-affarijiet tkellimthom, iddiskutejthom, iżda ħafna mid-drabi jiena jkollok industrija li għaddejja tajba, għaddejja tajjeb, qed ikollu livell ta' produttività tajba, qed ikollu results ekonomiku tajjeb, imma mbagħad ma jaħsbux lejn il-ħaddiema u jiena hemmhekk irid naħdem sabiex lek fil-verità hemm riflessjoni, għandu tkun riflessjoni reali ta' dak li fil-verità jeżisti hawnhekk. Illum għandna tkabbir ekonomiku tajjeb. Issa l-għanen tiegħi kemm hawnhekk kif ukoll barra minn Malta fl-Unjoni Ewropea li hemmhekk jirriflettu propja dak li hemm ekonomikament. Inut noqgħod ngħidu għandna ekonomija b'saħħitha, imma mbagħad din l-ekonomija nsarfuha biss fuq proġetti kapitali u ma naħsbux fin-nies tagħna. Semmejt l-ewwel isma' l-Unjoni Ewropea m'għandix ħares lejn il-gwerra, m'għandix tipprepara ruħha l-gwerra. Id-diskors tiegħek kien ħanipprova nikkwota eżatt kif għatta inti. L-Unjoni Ewropea m'għandix tkun moħħa fil-gwerra, imma għandha tkun moħħa fis-soċjal u tgħin in-nies u l-pagi u dal-affarijiet kollha. Tajjeb qed nikkwota. Tajjeb. Però l-gwerra mhux l-Unjoni Ewropea ġobitha, jekk hemm pajjiżi oħrajn li qed jagħmlu li qed ikunu ta' teddida l-Unjoni Ewropea, l-Unjoni Ewropea fid-dmir tagħha li tħares liċ-ċittadini tagħha u tieħu ħsieb toqgħod attenta li tħarishom. Naħseb kieku kont minflok l-Unjoni Ewropea l-ewwel ħaġa li nagħmel jien ma nħux stand fiċ-ċirkustanzi ma' pajjiż u ieħor u nispjegalek ħaġa oħra. Ngħidu jiena u inti kollna xi ngħidu. Qed nitkellmu verbali, niġġieldu verbali. F'ħin minnhom jiena naqbad ġebla imma l-art u norijielek. Inti se tagħmel ħad tipprova taqbad ġebla ikbar. U mbagħad ħad tkun sitwazzjoni fejn min l-ewwel wieħed ħajitfa' dik il-ġebla. U fejn konna ċirkustanzi li bid-dialogu soċjali, dialogu tajjeb, naslu biex ma jkonniex dik il-ġlieda, qed narmaw ruħna biex niġġieldu. Dik is-sitwazzjoni li qed tiġri fl-Unjoni Ewropea.
Issa l-Unjoni Ewropea il-formazzjoni tagħha kienet propja għal paċi, mhux biex toħloq il-gwerra, allura għalfejn issa qed niddevjaw li kellna struttura propja marbuta mal-paċi qed narmawa biex tkun ta' Għax għandek pajjiż li invada l-ieħor le hemm. U l-Unjoni Ewropea tibżla apparti li qed tipprova tiddefendi lil dan il-pajjiż li huwa eżgħar, qed tgħid isma' forsi għadha pitada jista' jkun hemm stat membru minn tiegħi li. Anti għandek in-NATO, ma naħsibx li għandna nħodu r-rwol tan-NATO. Apparti jekk naħseb kien l-ewwel pajjiż li attakka pajjiż ieħor qatt ma kellna dak iċ-ċirkostanzi. Naħseb l-approċċ tal-Unjoni Ewropea qed jiddjevja mill-propja prinċipju tiegħu. X'kumitati parlamentari jekk tiġi elett fit-8 ta' Ġunju, x'kumitati parlamentari tfittex li se tkun qed taħdem fihom? Qed nifhem jien li d-drittijiet tal-ħaddiema baqgħu għal qalbek, allura eżek ħadd intefal hemmhekk. Iva, jiena l-aspett soċjali kollha u għal qalbi u jiena naħdem propju jekk ikolli l-opportunità dejjem. Naħdem propju lejn dak l-approċċ. Jiena nemmen li ħafna mid-drabi nifukaw fuq numru ta' affarijiet aspetti li huma tajbin ukoll ta' imma mbagħad ikollok ftit minn nies li jiffukaw fuq is-soċjal. U naħseb lekk hemm xi ħaġa li n-nies jaspiraw lejn l-Unjoni Ewropea mhijiex l-aspett finanzjarju per se ġifieri kemm aħna tajbin ekonomikament bħala pajjiż, iżda kemm fil-verità jien qed inħossni tajjeb x'kwalità ta' ħajja ikolli fil-pajjiż. Pereżempju, jekk inti tara wkoll l-approċċ lejn il-persuni b'diżabilità kemm fl-Unjoni Ewropea kif ukoll f'Malta, Malta tisir ħafna avvanz. Imma mbagħad inti tara li hemm ħafna retorika fl-Unjoni Ewropea ta' x'hemm bżonn isir, pereżempju il-pilastru soċjali. Ħafna mill-affarijiet qegħdin hemmhekk in place, jiġifieri bħala kidba. Imma mbagħad meta tiġi biex twettaqhom, hemm bżonn li inti titwettaqhom bis-serjetà. U naħseb jiena jekk ikollok direttivi tal-Unjoni Ewropea, l-Istati Membri huma jiddeċidu jekk jaqbdu xi jagħmlu trasposizzjoni tagħhom u meta jagħmlu dik it-trasposizzjoni fil-liġijiet tagħhom. Issa jiena minn naħa tiegħi jiena nemmen li direttivi għandhom jiġu in place. Inutli nagħmel direttivi ma jkunx in place, jien niftakar meta kien hemm Malta tidħol fl-Unjoni Ewropea u jiena kont parteċipi u rajt li drittijiet fid-dibattitu dak iż-żmien. Fid-dibattitu imma anki meta kont qiegħed ninnegozja l-MCSD u strutturi oħra, jiena rajt kemm il-mużek dak iż-żminijiet, jien kont qed nara li dawk il-direttivi kollha fuq is-saħħa sikurtà ma jkunux qegħdin hemmhekk on paper jidħlu fis-seħħ. U mbagħad ħdimt fl-awtorità tal-OHSA sabiex dan isir ukoll. Jiġifieri inti trid ikun rieda. Jekk inti ma jkollokx irrieda u rrieda issa mhux ġest Bonello biss. Ir-rieda għandha tkun tal-pajjiżi, ovvjament hawnhekk hawn Malta ma anke tal-Unjoni Ewropea. Jekk inti ma jkollokx rieda biex fil-verità daw jiġu implementati, tista' tħallihom fuq xkaffa u ma jsir xejn. Semmejt inti li kont fl-MCSD, rappreżentajt ukoll l-UHM fl-TUC, ukoll żball. Rajt kif isir il-lobbying fl-Unjoni Ewropea. Il-politika hemmhekk issir bil-kunsens. Totalment għal kollox differenti minn Malta. Sa ċertu punt, jiena meta kont innegozja ftehim kollettivi għaw Malta, anke mal-gvern. Jien naħseb fil-waqt li inti tkun tinnegozja ovvjament iżżomm il-parti tiegħek, ħajġi moment li inti tagħmel lobbying u għamilt lobbying fl-Unjoni Ewropea. Issa, ovvjament, hemmhekk ħajkollok aktar partijiet, ħajkollok aktar persuni involuti, għandek varji pajjiżi involuti. Imma sa mbagħad hawnhekk ħanejdlek ħaġa oħra. Il-lobbying importanti għal pajjiżna għal raġuni vera importanti li inti m'għandix ikollok sitwazzjoni li hija tajba l-argument għal Franza bil-forsi hija tajba l Malta. Għandek sitwazzjoni fejn jista' jkun affarijiet li għalihom huwa normali, għalina hija impediment. Jekk pereżempju nitkellmu fuq it-transport u aħna minnaħa tagħna gżira żgħira, tkun mhux forsi dawn l-element qed jeffettwana lilna pajjiżna, allura ċertu liġijiet li joħorġu kellha direttivi fl-Unjoni Ewropea għandhom jirriflettu wkoll u hemm bżonn nagħmlu lobbying tajjeb hemmhekk biex jirriflettu l-għanijiet u bżonnijiet tagħna. Issa qed tikkritika membri parlamentari Ewropej li għadhom li kienu fil-Parlament Ewropew f'din il-leġislatura li forsi ma qagħdux attenti għal din il-famuża taxxa dwar l-ambjent le wkoll. Le, mhux qed nitkellem għalhekk, jiena qed ngħidlek li l-Unjoni Ewropea per se, mhux qed ngħidlek fuq dawn in-nies li kienu qed jirrappreżentawna, jekk immorru fuq lat hemm uħud minnhom li onestament ma stenniex li jieħdu mozzjonijiet kontra pajjiżna, jew jaħdmu biex ikun mozzjonijiet kontra pajjiżna. Imma that aside, jiena nemmen il-mentalità tal-Unjoni Ewropea hemm bżonn li tirrifletti aktar bżonnijiet tagħna. Issa
tgħidli il-membri parlamentari preżenti tal-Partit Laburista ħadmu għalija, nemmen iva ħadmu għalija. Mhux se ngħidlek fuq ħadd ieħor għax onestament kif qedlek qabel ċertu mozzjonijiet ma stennejthomx. Iżda il-mentalità hemm fuq trid tinbidel. Mentalità hemmhekk trid tinbidel u jekk segwiet anki l-Prim Ministru Roberta Bela qed jgħid l-istess affarijiet għal dawn ċirkostanzi. Anki meta nitkellmu fuq ewlieni u affarijiet bħal dawn. Allura naħseb jiena l-approċċ tagħna possibilment ta' 6 min nies li jkunu qegħdin eletti għandha tkun biex naħdmu għall-għan wieħed li l-ebda direttivi ma teffettwa negattivament lill poplu tagħna. Jasmine Bonello, kandidat tal-Partit Laburista l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew, grazzi ħafna tal-li kont miegħi il-programm Ras Imbras. Kuljum it-tnejn sal-ġimgħa fit-3 ta' war nofsinhar, imtenni fis-6 u nofs ta' filgħaxija u subuna mill-ewwel ukoll fuq YouTube. Grazzi.